kien il-kunċert organizzat mill-Partit Laburista permezz tal-banda tal-partit biex ifakkar il-memorja tal-eks Prim Ministru eks mexxej Laburista Domingos Mintov. Il-banda bil-fuq minn 80 element mużikali mmexxija mis-Sur Mas David Aġus eżegwit mużika operistika, klassika u popolari infilzati fi ġrajja li elenkat uħud mill-episodji ta' ħajjet il-Perit Domingos Mintov. Permezz ta' kitbiet ta' Charles Flores, Philip Borch, Godwin Cini u Rea Zoppardi li kiteb, ipproduċa u ġabar memorji ta' Mintov saru narrazzjonijiet fuq il-ħajja tal-Perit. Fid-diskors tiegħu feluq il-kunċert il-mexxej Laburista Joseph Muscat beda biex fakkar u sellem il-memorja tal-ħabib tal-Perit Mintov, Lino Kassar, li ħallina il-ħamis li għadda. Joseph Muscat fakkar kif Dom Mintov ħadem mal-Partit Laburista biex biddel is-sisin politiċi ta' Malta u trasforma l-ekonomija ta' pajjiżna biex qajjem lil pajjiż fuq saqajh. Huwa l-wirt tqil qiebes li mhux faċli li tiġbor wara dan il-bniedem kbir. Ma konvint li pajjiżna jagħti ħares il-qudiem, ħajkompli jħares il-qudiem u l-ulied kollha ta' dan il-pajjiż ħajkomplu iġibu lil Malta l-ewwel u qabel kollox. Joseph Muscat irringrazzja lil ulied il-Perit Jana u Wen li kienu preżenti flimkien mal-kumplament tal-familja. Waqt il-kunċert id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Tony Abela li huwa ċ-chairman tal-Kumitat li qed jħossib il-monument tal-Perit Dom Mintov inawgura sensiela ta' tifkiriet li dan il-kumitat ħareġ għal bejħ l-istess monument. Fil-kunċert ħadu sem il-kantanti Petra, Joe George u Mary Spiteri, it-tenuri Joseph Grek u Joseph Aquilina u s-sopranos Rosabel Pavia, Karen Camilleri, Joan Manjon u Claire Caruana.